Beda xogħol ta' riġenerazzjoni fuq il-ġnien ta' Sant'Anton sabiex dan l-ispazju miftuħ ikun jista' jitgawda mill-familji Maltin u Għawċin. Fost l-oħrajn qed isir xogħol ta' emerġenza fuq ħajt fid-daħla tal-ġnien sabiex jissolvew problemi strutturali li żviluppaw tul is-snin. Dan ix-xogħol ser ikun ikkumplementat b'intervent ieħor ferm ikbar mill-bqija tal-ġnien. Il-perit tal-proġett, Joanna Portelli, spjegat kif bħalissa Green Surf flimkien ma' Ambjent Malta għaddejja bil-preparazzjonijiet għal dan ix-xogħol. Tinkludi survey, mapping u anka photographic record ħalli nbidlu l-erja bħal passaġġi mal-medda ta' żmien saritulhom il-ħsara u fil-fatt mhumiex livelli. Allura qed naraw l-aħjar intervent biex nagħmlu l-aċċess aħjar fil-ġnien. U anka konservaw karatteristiċi oħra importanti pas-siqja u l-fontani ħalli fl-aħħar mill-aħħar jkollna ġnien għall-poplu biex jgawdi. Il-Ministru għall-Ambjent, it-tibdil fil-klima u l-ippjanar Aron Farrugia spjega kif il-Gvern qed ikompli jisma' l-messaġġ tal-poplu li jixtieq amministrazzjoni ffukata fuq l-aspett ambjentali u saħaq id-determinazzjoni tiegħu li l-ġenerazzjoni li jmiss tiret ambjent ferm aħjar u kwalità ta' ħajja aħjar. Dan se jsir flimkien ma' l-STH, ġifieri se nippreservaw il-wirt storiku li hawn, imma ovvjament ix-xogħlijiet idu jsiru biex il-ġnien jitgawda mill-familji Maltin u Għawċin ħarsu quddiem biex ix-xogħlijiet li għandna f'moħħna u ppjanati jsiru, jkomplu jsiru kif ġa saru fl-aħħar ġimgħat u bekk il-ġnien ikun jista' jitgawda fil-ħin rikreattiv tal-Maltin u l-Għawċin kollha.